Ir-reġistru għan-negozji l-NBR qed jagħmel xogħol biex jiġu identifikati il-kumpaniji li għadhom ma sottomettewx l-informazzjoni dwar is-sit li jibbenefika minn dik il-kumpanija. Dan sabiex il-kumpaniji li ma jkunux issottomettew din l-informazzjoni jiġu mħassra mir-reġistru skont il-liġi. Il-kap eżekuttiv tal-NBR, Joseph Farrugia, spjega kif dan it-tibdil fir-reġistru daħal fis-seħħ fil-bidu ta' sentejn ilu, hekk kif kull kumpanija li rreġistrat ruħha bdiet tiġi mitluba d-dettalji tas-sidien benefiċjarji tal-kumpanija. Farrugia spjega kif huwa importanti li l-kumpaniji li għadhom ma mxewx ma' dan ir-rekwiżit jiġu konformi mal-liġi. Dal-aħħar saret emenda anke fil-liġi biex ikun kumpanija li ma tonqos minn tibgħat omna ġifieri ma tomprax ruħha mal-liġi din tiġi mħassra u mtajra mir-reġistru. Għaliex jista' jkun hemm abbużi ma nafux kumpanija fuq ir-reġistru kux topera jew abbandonata u din kienet waħda mir-rekomandazzjoni tal-Manival li l-reġistru tagħna li tkun wieħed trasparenti, nadif u preċiż. U spjega kif twaqqfet taqsima li tivverifika kull informazzjoni li tkun sottomessa dan anke permezz tal-poteri li għandu biex din it-taqsima saħansitra twettaq spezzjonijiet fuq is-sit tal-kumpanija biex hemmhekk jara li l-kumpanija qed iżżomm reġistru aġġornat kif titlob il-liġi. Waqt webinar organizzat mill-NBR, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fakkar kif dan ir-reġistru li qabel kien jagħmel parti mill-MFSA illum huwa entità separata biżjed responsabiltajiet. Illum semmejt kif s'issa tnattfu iktar minn 10,000 kumpanija u allura issa jkollna reġistru li jkun aġġornat nadif u b'mod inti li jkollok id-dejta li hija veritiera.